Kristu li mħabba Alla u l-għabda fl-Spiritu Santu ma'kom il-ħol. Fi eżizi okkażjoni ta' fed il-konsagrazzjoni ta' tal-ġdid u llum bdejna iċ-ċelebrazzjonijiet aħna bħala parroċċa biex nikkonsagraw l-altar. L-altar huwa l-qalb tal-Knisja. Lejn inħarsu b'kull tal-Knisja, nduru miegħu u jfakkarna fil-preżenza tagħna huwa Kristu ħaj li qiegħed magħna għax fuqu niċċelebraw is-sagrifiċċju tal-Quddisa. Għalhekk fil-bidu ta' din il-Quddisa fejn aħna qegħdin niftakru fil-qaddisin li se jpoġġu f'dan l-altar ejjew narfu l-ħtijiet tagħna u niftakru fid-dnubiet tagħna li jgħidulna mill-Ħlusija. U nitolbu maħfra sinċira tagħhom nittejjeb tajjeb bħala niċċelebraw din il-festa kif jixtaq. Din il-Quddisa qegħdin nofruha l-qbil tad-devoti tal-Madonna tal-Grazzi. Nisqar l-Alla li jista' kollox u nilkom u bleħinoli għajjat l-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom. Tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar, anqas fis-siġar qabel ma nkunu istampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-ħaddejja ta' Alla tagħna. Eżis, araw kliema mħabba ħafna missier. Nistgħu nsejbu wulid Alla u tas-sewa għalhekk id-dinja ma tarawx għax ma għadmitx. Eżis, issa nafu li aħna wulid Alla, imma sa nkunu l-qudiem ma hux
Dak iż-żmien Ġesu kif nara l-koll tela fuq il-muntanja u wara bil-qiegħda resqu lejn il-mixjin tiegħu. U fetaħ fohom qabad ikellimhom jgħid ħenin il-ħan fl-ispirtu għax tagħhom hija s-salma ta' sanawiet. Ħenin l-imnikta għax huma jkunu fardu. Ħenin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom l-art bħala wirt. Ħenin dawn li huma bil-ġuħ u l-għax tal-ġustizzja għax huma jkunu xewqa. Ħenin dawn li jeħennu għax huma jsiru ħniena. Ħenin dawn li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-qalb. Ħenin dawn li jġibu l-paċi għax huma jissejħu l-qalb. Ħenin dawn li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hi s-salma. Il-konsagrazzjoni ta' altar hija avveniment speċjali f'komunità ma tiġrix spiss. Il-konsagrazzjoni tfisser illi dik il-ħaġa jew dak il-bniedem sa jkun ikkonsagrat lill-Alla. Sa jkun modi lill-Alla kompletament. Qabel il-Konċilju kien hemm ħafna konsagrazzjonijiet ta' oġġetti, imma l-Konċilju ridithom tnejn biss bħala oġġetti. Il-konsagrazzjoni tal-Knisja u l-konsagrazzjoni ta' altar. Sintendi minn barra l-konsagrazzjoni tal-bnedmin fil-mawdija u fl-ordi sagri jew għal-ħajja reliġjuża. għax dan huwa ġismi li jingħata għandkom. Jew u qal kunu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' dem tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tal-mubin għamlu dan tifkira li.
il-misteru tal-fidi. Liber, Spiritus Sanctus,